Attrazzjoni għaż-żgħar u l-kbar. Ferrovija magħrufa sew mat-tfal li se taħdem bin-nar tal-festa. Din il-ferrovija hija Thomas the Train, maħduma mis-sezzjoni nar Madonna ta' Dutrina ta' Ħaltarxien. Inna xi 6 xhur naħdmu fuqha, ġifieri ninżlu dak it-3 sigħat kuljum, ġifieri bis-sibtijiet waħdu kollox anke festi. Din il-ferrovija diġà kisret rekord nazzjonali għaliex hija l-itwal ferrovija tat-tip tagħha. Fil-fatt hija twila ftit iktar minn 8 metri u nofs. Il-binari li fuqhom tinsab il-ferrovija huma ftit itwal minn 42 metru. Il-vjaġġ ta' din il-ferrovija wkoll se jiġi mkejjel sabiex ikun evalwat jekk inkisirx rekord ieħor. Fuq din il-ferrovija hemm iktar minn 300 bozza LED kif ukoll iktar minn 200 gass ikkulurit. Jekk kollox jirnexxi, din il-ferrovija se tikser rekord li timxi bin-nar tal-festa. Jidher li idea simili diġà kienet wettqet fil-bidu ta' snin 90, iżda din is-sena ġie deċiż li tinħoloq din l-attrazzjoni ġdida. Il-ħruq tan-nar jibda ftit wara dħul tal-proċessjoni bl-istatwa tal-Madonna tad-Dutrina.